il-nar huwa arti. Huwa arti sabiħa. U aħna l-Maltin għandna don illi l-barranin ma jafux jaħdmu nafu naħdmu aħna. Ħaqqas iċ-Ċiniżi biex ngħidlek. Għax qegħdin jibgħatu għall-Maltin biex jitolgħu iċ-Ċina biex juruhom is-sistema kif taħdej tal-prodott Maltin rigward il-piroteknika. Imma bħalma dejjem hawnhekk x'inti li tmiss mal-porvli tiġi addict. Jien fil-fatt anke meta kont żgħir tant kun miġbut lejh in-nar. Meta kont immur l-iskola xi niġi mid-dar, missieri kien mara kaċċa. L-ewwel ħaġa li kont nagħmel jien kont ngħidlu pa naddaftu s-sertel li għadli. Immur ixomm ir-riħa tal-porvli minn ġol kanna, ara kif tkun minn meta tkun żgħir bordi l-oġġett għalik. U ir-riħa tal-porvli hekk dik tidħol ġo fik. Ipesma ta' biex taħsel idejk minna fil-fatt. Għax taħsel idejk u bħalna minn dak inti xommidek ta' l-istorja għadbar ir-riħa tal-porvli. U minn kun jgħadem in-nar, bitmur lej jgħadlek kun qed tagħdem in-nar tal-ħodu. Għax inxomma l xulxin. Għara per eżempju mux delettan. Ma xejn, jista forsi kontate xi għandek, mbatt kollha tispjegaħ, hux.